Ħajjitna iddur mal-ilma. Għandna bżonnu biex ngħixu għax irridu nixorbu. Iżda nużawh ukoll biex insajru, naħslu u ninħasslu u biex litteralment narmuh fid-drenaġġ meta niflaxxjaw. L-Ewropej bħala medja jużaw bejn 120 u 150 litru ilma kull wieħed, kull jum. L-ammont ta' ilma użat ivarja bejn ix-xitwa u s-sajf. L-akbar ammont ta' ilma użat imur biex naħslu u ninħasslu, ma' 60% tal-ilma kollu li nikkonsmaw. Wara jiġi l-ilma użat biex niflaxxjaw, kważi terz tal-ilma li nużaw. Iżda dan l-ilma kollu huwa ftit meta tikkumparah mal-ilma illi aħna responsabbli għall konsum tiegħu. Hemm ammont ta' ilma illi aħna nikkonsmaw ta' kuljum li huwa inviżibbli għaliex nikkonsmawhu b'mod virtwali. Issa l-kelma virtwali hawnhekk m'għandix taqsam ma' teknoloġija jew ma' internet, iżda tirreferi għal dak l-ilma illi jmur għal produzzjoni ta' oġġetti u ikel illi aħna nixtru u nużaw ta' kuljum. Iżda dwar dan nistgħu nitkellmu iktar il-qudiem, għalissa ejja nibdew billi naraw kif nistgħu innaqsu il-konsum u l-ħela tal-ilma. Issa, meta nitkellmu fuq innaqsu l-konsum, maħniex qed ngħidu li ma nsajrux jew li ma ninħasslux lanqas xejn Alla ħares. Imma illi nagħtu każ ta' dak li nużaw u nużawh bil-qis. Tibdil żgħar illi ma' żmien jagħmlu differenza kbira. U jekk nagħmlu dawn il-bidliet żgħar flimkien, l-ammonti ta' ilma li nifrankaw flimkien ikun enormi. Immaġna. Litru wieħed ifrankat kull jum minn kull persuna f'Malta ifisser 500,000 litru frankat bħala pajjiż. Jekk kulħadd jifranka ftit, flimkien nifrankaw ħafna għal xulxin. L-ewwel pass huwa li narfu fejn fid-djar tagħna qed nużaw ilma eċċessiv jew qed naħlu u nagħmlu tibdiliet żgħar biex effettivament innaqsu jew neliminaw dik il-ħela. Installa low flow fixtures mal-vitin u x-showers. Dawn iżidu l-pressa tal-ilma bl-arja u għalhekk jintuża inqas ilma waqt li tinżamm il-pressa. Familja terba f'sena tista' tifranka sa 35,000 litru ilma. Dawn huma inklużi fil-kits biex tifranka l-ilma illi qed jitqasmu lid-djar kollha f'Malta u Għawdex. Meta tkun qed taħsel wiċċek, idejk, snienek jew inkella tqaxxar il-leħja, għalaq il-vitt tal-ilma sakemm qed torok jew tqaxxar u mbagħad iftħu biss biex tlaħlaħ. Biex tkun taf kemm qed tifranka ilma, għalaq it-tab ta' drejn u ħalli s-sink jimtela sakemm taħsel, torok jew tqaxxar. Issa immultiplika dak l-ilma fis-sink għal sena sħiħa. Daqshekk tifranka. 30% tal-ilma li nikkonsmaw kuljum imur fit-toilet meta niflaxxjaw. Li nistgħu nagħmlu biex innaqsu din il-ħela huwa li ninstallaw tip ta' flushing dual flush. Jew inkella ninstallaw apparat biex jitnaqqas il-volum ta' ilma fil-flushing. Qed nagħtu wieħed b'xejn fit-toolkit biex tifranka l-ilma. Dan l-apparat jifranka litru ilma kull darba li tiflaxxja. Dan ifisser li jekk il-persuna medja tiflaxxja 3 darbit kuljum, tkun qed tifranka 3 litri kuljum. Mod ieħor huwa billi nużaw ilma illi diġà użajna għal ħaġa oħra. Ilma li ħsilna l-art bih, jew ilma tax-shower miġbur billi tpoġġi barmil fix-shower meta tinħasel. Għandek bejt? Għamel tank tal-ilma biex tiġbor l-ilma tax-xita li jaqa' fuq il-bejt. Dak l-ilma tajjeb għall-pjanti. U laqgħet insemmu l-pjanti, jekk għandek xi ġnien jew inkella xi pjanti fil-qsari, saqqi dejjem jew fil-għodu kmieni, jew fil-għaxija. Qatt tissaqqi meta x-xemx tkun tiżreġ, l-ewwel nett ma jagħmilx tajjeb lill-pjanti. U t-tieni nett ħafna mill-ilma jevapora minħabba sħana. Tħallix il-ħamrija tixxotta bejn tisqija oħra, tista' wkoll tuża fliexken tal-ilma b'żennuna illi tqattar l-ilma bil-mod. U ftakar, l-ilma li fih talli l-ħaxix huwa manna l-pjanti għax fih ħafna nutrijenti. Issa ħseb ftit, inti lilek kemm tagħmillek differenza kieku minflok xawer ta' kwarta, tieħu xawer ta' 5 minuti, ma tantxux. Iżda fil-verità, b'dak il-mod tkun użajt biss terz tal-ilma. Meta tuża dishwasher jew washing machine, imlihom sal-massimu hekk kif issuġġerit mill-manwal li jiġi magħhom. Fil-kuntest Malti fejn għandna nuqqas ta' riżorsi ta' ilma naturali, jagħmel ħafna sens li l-ippjanar u l-immaniġġjar tal-ilma ikun ikkunsidrat minn diversi aspetti. Għaldaqstant, għalhekk l-importanza tal-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma sabiex l-isfidi tal-immaniġġjar tal-ilma ikunu indirizzati b'mod komprensiv u li fil-prattika jikkonsidraw l-aspetti kollha relatati ma' din ir-riżorsa importanti.
Ejja nitkellmu ftit dwar il-kwalità tal-ilma li nsibu fid-djar tagħna. Ħafna nies jikkummentaw dwar il-kwalità u min ukoll jaħseb li l-ilma tal-vit mhuwiex tajjeb għax-xorb. Issa, fuq dan tkellimna f'ħafna programmi f'din is-sensiela, però dak li rrid insemmi u nenfasizza illum huwa li l-ilma tal-vit huwa sikur u tajjeb għax-xorb. it-trattament ta' klorin li jsir fuq dan l-ilma huwa neċessarju u anki rakkomandat minn awtoritajiet kemm lokali kif ukoll internazzjonali biex jaċċertaw li l-ilma jitwassal fid-djar mingħajr l-ebda kontaminazzjoni ta' mikrobi. Il-klorin minkejja li huwa diżinfettant effiċjenti iħalli warah toma u rieħa daqsxejn tedjanti. Huwa proprju għalhekk illi d-Direttorat tal-Kwalità, Riċerka u l-Iżvilupp ġewwa l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qiegħda tiffoka r-riċerka tagħha fuq li ttejjeb il-kwalità tal-ilma potabbli mill-aspetti ta' toma u rieħa. Dan fil-waqt li inkomplu naċċertaw illi il-saħħa pubblika tkompli tiġi salvagwardjata skont id-direttivi tal-Unjoni Ewropea. Aħna qegħdin nħarsu lejn numru ta' diżinfettanti alternattivi sabiex naraw x'inhu l-potenzjal tagħhom biex jitnaqqas l-użu tal-klorin u titjieb it-toma tal-ilma. Il-Malti jgħid bil-qatra l-qatra timtela l-ġarra. Jiġifieri l-ftit imġemma u mbagħad ma' żmien isir ħafna. Dan il-qawl japplika l-ħafna affarijiet, japplika l-affarijiet sbieħ, bħal meta tkun qed tfadda xi ħaġa żgħira tal-flus u mbagħad wara ftit tiskopri li għandek somma ġmiela mhux ħażin. Imma japplika wkoll għal affarijiet mhux daqshekk sbieħ, bħal meta jkollok vit iqattar. U iva din naqra ta' qatra x'differenza tista' tagħmel. Qattra le. Iżda jekk dak il-vit iqattar qattra kull sekonda, tik, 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 wara ġurnata ikun qattar iktar minn 20 litru. F'xahar? 600 litru. Issa tara d-differenza hekk. Għandkom idea meta jkollkom toilet jew aħjar il-flushing jillikja kemm taħlu ilma? Madwar 1200 litru ilma kull jum. Kważi 600 fliexkun ilma mill-kbar. Mod tajjeb kif issir taf jekk għandek xlik fid-dar huwa li tiċċekkja l-istorja tal-konsum tiegħek billi żżur is-sit www.wsc.com.mt u tafas View Live Map. Tista' tirreġistra jew tillogja bl-ID tiegħek. Imbagħad qafas uri l-konsum tal-ilma tiegħi. Hawnhekk issib il-konsum tal-ilma ta' kull xahar, ġimgħa u anki siegħa b'siegħa. Jekk il-graf turi livell kostanti ta' konsum ta' ilma, anke bil-lejl, allura definittivament għandek lik x'imkien. Mod ieħor kif tiċċekkja huwa billi taqra l-arloġġ tal-ilma bil-lejl qabel ma tmur fis-sodda. Mbagħad l-għada filgħodu hekk kif tqum terġa' tiċċekkjah mill-ġdid. Jekk hemm differenza sinifikanti, allura dan ifisser li kien hemm tnixxija matul il-lejl u nħela l-ilma. Hemm ħafna affarijiet prattiċi li tista' tagħmel biex tiċċekkja jekk għandek xleaks. Fil-kamra tal-banju, iċċekkja jekk ix-shower jew il-vit tas-sink jibqgħu xi qattru wara li tagħlaqhom. U jekk tista' ċekkja wkoll il-connections ta' taħt is-sink jew ix-shower biex tara jekk humiex umdi. Fil-kċina iċċekkja li l-vit ma jkomplix illikja wara li tagħlqu u tinsix tiċċekkja taħt is-sink. Importanti li tiċċekkja dawk l-appliances kollha li jużaw l-ilma. Il-washing machine, id-dishwasher, il-geysers, dawn kollha jista' jkollhom ħsarat li minħabba fek jibdew jillikjaw l-ilma. F'Malta prattikament kull dar għandha tank tal-ilma. Dawn jew minħabba sħana jew għal xi raġunijiet oħra jistgħu jiżviluppaw lik illi mhux faċli tinduna bih. Għax tkun fuq il-bejt u bit-temperaturi tagħna malajr jevapora l-ilma li jkun qed iqattar, iċċekkja l-konnessjonijiet biex tara li l-ebda minnhom huma umdi minħabba lik. Fl-aħħar nett iċċekkja l-ħitan biex tara jekk humiex umdi jew jekk għandek x'moffa. Għax dawn jistgħu jfissru illi għandek lik fil-ħajt, jiġifieri jew infaqalek xi pajp tal-ilma jew marret xi joint fil-pajpijiet. Fil-bidu tal-programm semmejna l-użu virtwali tal-ilma. U għedna li dan it-terminu jirreferi għal dak l-ilma li aħna nikkonsmaw indirettament għaliex huwa l-ilma li jkun iġi użat għal produzzjoni ta' ikel u affarijiet li aħna nixtru lesti li jkollhom bżonn l-ilma biex isiru. Konsum virtwali huma l-ilma li jiġi intużat biex timmanufattura jew tipproduċi xi ħaġa.
aħna meta naħsbu fuq l-ilma li nużaw, naħsbu fl-ilma li jew nixorbu, jew nużaw għal-banju, jew nużaw għal-flashing tat-toilet. Imma fil-realtà nużaw ħafna iktar ilma milli dak l-ilma biss. F'kull prodott li nużaw, jekk hija tuffiħa, l-arinġa, imma anke l-karozzi tagħna, jeans, kollu fihom ħafna ilma li kien intużat għal-produzzjoni ta' dak il-prodott. Jekk taħseb fl-arinġa, tuża ħafna ilma biex tkabbar l-arinġa biex tipproduċi l-arinġa waħda. Jew jeans, hemm ħafna ilma fil-manifattura tal-jeans, imma mbagħad l-ilma forsi fil-packaging jekk tixtri xi ħaġa packagġjata. So ħafna minn daw il-prodotti użaw ilma għal manifattura barra minn Malta. So meta tixtri par jeans li ġi manifattar għat ċina jew l-Indja, l-ilma li jintuża kien ilma li minn daw il-pajjiżi l-bot. U meta dak il-prodott jiġi Malta, qisna qed nimportaw l-ilma. Ejja nieħdu prodott li ħafna minna nikkonsmaw ta' kuljum, il-ħalib. Biex ikun prodott litru ħalib, għandek bżonn madwar 700 litru ilma. Baqra tixrob madwar 90 litru ilma kuljum. Imbagħad hemm l-ilma li jmur sabiex jitkabbar il-ġwies li tiekol u fl-aħħar l-ilma użat biex jitnatfu l-istalel fejn jgħixu l-baqar. Kikra kafè mingħajr ħalib għandha bżonn mal-140 litru ilma biex issir. Ħobża tal-Malti tuża madwar 500 litru ilma fil-produzzjoni tagħha mit-tkabbir tal-qamħ sal-għaġna. Importanti li naħsbu fuq il-konsum virtwali jew nikkonsidraw l-ilma virtwali f'ħajjitna f'sens li meta nagħmlu deċiżjonijiet ta' x'ħanixtru, x'ħan konsumu, nikkonsidraw dak l-ammont tal-ilma li hemm ġol li ġi intużat għal manifattura jew il-produzzjoni ta' dak il-prodott. Pereżempju, jekk taħseb fuq il-laħam aħmar jew it-tiġiġ, il-laħam aħmar juża ħafna iktar ilma mit-tiġiġ. Jew te u kafè, so il-kafè juża ħafna iktar ilma mit-te biex tipproduċih bħala prodott u fil-ħajja tal-prodott. Jekk tikkonsidra l-ilma li ġie użat fil-prodotti li nużaw kuljum huma ferm iktar milli dak l-ilma li nużaw biex nixorbu jew ninħasslu għall-affarijiet ta' kuljum. U għalhekk importanti li nikkonsidraw l-ilma virtwali. Imma nistħajilkom tgħiduli ma jinxi trid dinamel, nikol irrid le? U żgur li trid. Imma nistgħu nibdew billi naqsu ftit il-ħela. Jew nagħmlu xi tibdiliet żgħar, pereżempju ilma użat, nibdew nużaw ħal xi ħaġa oħra minflok ma narmuh, jew anki forsi nikkonsmaw ftit inqas. L-ilma huwa element ewlieni fil-ħajja tagħna ħafna iktar milli wieħed jaħseb. Għalhekk bi ftit ħsieb u tibdiliet żgħar nistgħu nagħmlu differenzi kbar meta naqduhom f'daqqa u narawhom jum wara jum. Għalhekk id-darba li jmiss li tkun qed tieħu shower jew taħsel jew tiekol, jieqa' ftit u aħseb tistax tnaqqas l-użu tal-ilma f'dak li qed tagħmel. Dak kollox. This project is part-financed by the European Union under the Cohesion Fund, European Structural and Investment Funds 2014-2020.